Il-fazzjoni ta' Simon Busuttil li sfiduċjaw lill-kap nazzjonalista Adrian Delija 4 darbiet bdew bid-diskussjonijiet sabiex jingħaqdu wara kandidat wieħed sabiex jikkontesta lil Delija fit-telli għal ser issir għall-kap nazzjonalista. It-tnejn ir-ribelli fil-Partit Nazzjonalista iltaqgħu bilan li jagħtu għażla ċara lill-membri tal-Partit Nazzjonalista. Mat-Times, id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina ikkonferma li saret din il-laqa sabiex wara ir-riżultat li sejjaħ pożittiv jaraw min se jikkontesta u jirbaħ lil Delija. L-antana huwa li nagħtu għażla ċara lil membri tal-partit ta' min jista' jerġa' jġib laqda fil-Partit Nazzjonalista, iddikjara Carol Aquilina. Il-ġimgħa li għaddiet il-fazzjoni Busuttil bdiet tgħid lill-kunsilliera sabiex jivvutaw li jmorru għal elezzjoni għal kap nazzjonalista għax sejtuhom għażla ta' kandidati minn fejn jażlu. L-aktar isem li beda jissemma mal-fazzjoni Busuttil kien Bernard Grech. Issemmew ukoll Teresa Comodini Kakija, Roberta Mezzola, Joe Giglio u Mark Anthony Samut, minkejja li dawn l-aħħar żewġ kandidati kienu għadhom mhux konvinti li jieħdu dan il-pass. Il-fazzjoni Busuttil għamlet din il-manuvra bilan li tirbaħ il-vot tas-Sibt, għax sorsi li tkellmu mat-Times qed jgħidu issa li d-deputati ribelli se jingħaqdu wara kandidat wieħed. Jidher li l-fazzjoni Busuttil se tingħaqad wara Bernard Grech, dak li ġimgħa ilu kien għaddej bil-konfoffi ma' Jason Azzoppardi sabiex jieħu post Adrian Delija.